Mill-ewwel ta' Lulju ġiet imnedija inizjattiva ġdida bħala proġett pilota fatta lokalitajiet fejn dawk l-anzjani li għandhom minn 60 sena il fuq u dawk il-persuni li għandhom il-Blue Badge flok imorru fil-magna huma qed ikunu jistgħu jużaw is-servizz offrut mill-Gvern permezz ta' vanijiet speċjalizzati li jduru l-irħula tagħna. Dan is-servizz ta' ġbir tal-fliexken tax-xorb tal-plastik mir-residenzi tal-anzjani permezz ta' vetturi mamra b'magna li tieħu l-fliexken u l-bottijiet waslet sabiex fl-ewwel ġimgħa mit-tħaddim tagħha inġabru l-fuq minn 15 il-elf fliexkun. Dwar dan is-suċċess u rispons pożittiv mill-pubbliku in ġenerali u min-nies tal-fuq minn 60 sena għall-iskema tal-BCRS favur l-ambjent ta' pajjiżna, tkellimna mas segretarju parlamentari għall-Indafa Pubblika Glenn Bedingfield dwar l-andament sissa minn mindu beda dan il-ġbir bi prova ta' dan is-servizz addizzjonali li qed joffri l-Gvern. L-għonet trid nirringrazzja lil kulħadd tal-kooperazzjoni fl-ewwel jiem li qed inħadmu din l-iskema f'għoxrin lokalità diġà irriċiklajna mal-15,000 fliexkun tal-plastiku. Dan ifisser li din l-iskema qiegħda tintuża u dan apparti li qegħdin ukoll nimmenjaw 11-il sajt u f'11-il sajt il-magni qed ikunu aċċessibbli kważi 24 siegħa kuljum għaliex tejjibna il-ħin li fihom in-nies jistgħu jmorru jarmu. Naħseb illi bl-għajnuna ta' kulħadd nistgħu nibqgħu nirriċiklaw aktar allura nkunu qegħdin nieħdu ħsieb flimkien, nieħdu ħsieb l-ambjent u allura nieħdu ħsieb pajjiżna. Anzjani li għandhom 60 sena u aktar li joqogħdu bir-Żabbuġa, l-Isla, il-Birgu, Bormla, Raħal Ġdid, il-Ħamrun, il-Marsa, l-Kalkara, Ħalaxa, il-Gudja, l-Imqabba, il-Qrendi, Ħallija, Ħalbalzan, Santa Luċija, Ħalluqa, il-Furjana, tal-Pjetà, Gwardamanġa u l-Belt Valletta jistgħu jagħmlu appuntament biex inġabrulhom il-fliexken tal-plastik mid-dar tagħhom stess billi jċemplu fuq in-numru tat-telefon 1718.